Fil-marġini ta' 79 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda li qed titella fi New York l-Istati Uniti, il-Prim Ministru Robert Abela kellu laqgħa bilaterali mas-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda, Antonio Guterres, li fiha ġew diskussi diversi temi fosthom il-Libja u l-Mediterran, it-tensjonijiet li qed ikomplu jeskalaw fil-Lvant Nofsani u terminu ta' Malta fil-Kunsill tas-Sigurtà fih dan l-istess Ġnus Magħquda. Dwar il-Libja l-Prim Ministru Robert Abela qal li Malta ilha titkellem favur l-istabilità ta' dan il-pajjiż, partikolarment biex il-prosperità u l-istabilità fil-qalba u nofsinhar tal-Mediterran tkun aktar b'saħħitha. Fil-Kwartieri Ġenerali tal-Ġnus Magħquda l-Prim Ministru Malti wera tħassib tiegħu mas-Segretarju Ġenerali Guterres dwar l-eskalazzjoni tal-gwerra fil-Lvant Nofsani li qed tkompli tikber anke fil-Libanu. Dwar is-sitwazzjoni fil-Medda ta' Gaza, Dr. Abela qal li Malta laqgħet id-deċiżjoni tal-Qorti Internazzjonali għall-Ġustizzja li tipproteġġi l-interessi tan-nies ċivili u titlob għal aċċess ta' għajnuna umanitarja, partikolarment f'Rafah. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern Malti qed itenni wkoll l-appell biex il-Ħamas jeħles bla ebda kundizzjoni lill-ostaġġi li għadhom jinżammu wara l-attakki fuq Iżrael fis-7 ta' Ottubru tas-sena l-oħra. Is-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda ringrazzja lil Malta s-sem qawwi tagħha favur il-paċi permezz ta' rwol importanti tagħha fil-Kunsill tas-Sigurtà. Dan minbarra li pajjiżna tella fuq l-aġenda temi oħrajn importanti marbutin ma' tibdil fil-klima, l-ugwaljanza u l-emanċipazzjoni tan-nisa u l-ħarsin tat-tfal kontra li dawn jispiċċaw f'armati f'żoni ta' konflitti. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru Malti kien hemm id-Deputat Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Burch, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva ġew Etienne Abela, ir-Rappreżentant Permanenti ta' Malta l-Ġnus Magħquda Vanessa Fraser u l-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Malija.